Anthony Sammut ir-reżenja minn President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Ftit tal-ħin wara li bdiet laqgħa taħraq tal-Eżekuttiv li matula ġie deċiż li Jean-Pierre De Bono jieħu s-siġġu ta' David Stellini, Anthony Sammut qal lill-membri tal-Eżekuttiv li se jirreżenja mill-kariga. Minkejja dan il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia talab vot ta' fiduċja Anthony Sammut. Anke jekk l-Eżekuttiv wara fiduċja fih u ma rridx jaf u rreżenja mill-kariga. Kien għall-ħabta ta' satejn sin 10 meta Sammut ħareġ mid-dar ċentrali u indirizza lill-ġurnalisti. F'messaġġ ċar Sammut qal li Adrian Delia u t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għandhom jerfgħu r-responsabbiltà politika talli waslu l-Partit Nazzjonalista għall-ikbar telfa elettorali li ġarrab fl-istorja tiegħu u saħansitra tilef it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Id-diċenza u r-responsabbiltà politika titlob minna reazzjoni waħda. Huwa ċar u ċar ħafna li dan ir-riżultat ikisser kull mandat u kull awtorità li kellha din l-amministrazzjoni biex tmexxi l-partit. Li għalkemm huma kellu l-ebda sehem fil-kampanja elettorali li waslet għall-ikbar telfa elettorali, xorta ħass li għandu jerfa' r-responsabbiltà politika. Għalkemm irrid nagħmilha ċara li ma kelli l-ebda sehem u ma kont involut bl-ebda mod la fit-tfassil tal-istrateġija u laqqas fit-tfassil tal-kampanja elettorali, u għalkemm illum ingħatajt ukoll vot ta' fiduċja unanimu mill-Eżekuttiv, jiena xorta waħda nħoss illi għandi nerfa' responsabbiltà politika tiegħi. Il-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat maqsum bejn il-fazzjoni ta' Delia u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Anthony Sammut tkellem dwar il-klima ta' biża' li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Fil-Partit hemm klima fejn kulħadd jibża jitkellem u nħoloq ambjent tqil fejn min jipprova jikkritika jiġi timbrat bħala xi traditur jew xi ħadd mhux lejali. U appella l-Adrian Delia sabiex ma jqpax marbut ma' s-siġġu u jerfa' r-responsabbiltà quddiem dan l-ar riżultat li kiseb il-Partit Nazzjonalista. Nappella ġenwinament issa illi dawk illi għandhom responsabbiltajiet ħafna akbar minn tiegħi jagħmlu bħali u jimxu fuq l-eżempju tiegħi u quddiem dan l-ar riżultat politiku tal-Partit Nazzjonalista mill-gwerra l-hawn jippermettu li l-partit ikun jista' jimxi l-qudiem b'serenità. Dan hu l-mument fejn kull wieħed waħda minna nuru bil-fatti jekk aħniex marbutin mas-siġġu tagħna biex nisservew bil-partit jew aħniex fis-siġġu tagħna biex inservu lill-partit. Anke meta mistoqsi mill-ġurnalisti, Anthony Sammut qal li Adrian Delia u t-tmexxija tal-Partit għandhom jinsew l-appoġġ li nataw mit-tesserati u jerfu r-responsabbiltà politika. Taħseb li Dr. Adrian Delia għandu jirriżenja u Clyde Puli ġifieri di. Għamilta ċara illi quddiem l-isfiduċja tal-elettorat, il-fiduċja tal-Eżekuttiv, tal-Kunsill Ġenerali u tal-komplement tal-strutturi isiru irrilevanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.